Alexa in se jgħal nolvi kaptu pozizjoni, nolvi Bernard Grek biex jgħamil diskors tiegħu. Jina mil-Greċja. Sur President, huwa privileġġ kbir għalija il-lejla l-qum mill-bankijiet tal-Oppożizzjoni biex fissem sħabi u fissem ukoll il-maġġoranza sikta tal-poplu Malti nersaq quddiemkom biex nbumilta naqsam magħkom il-perspettiva tagħna għal dan il-budget li qed isir fi żmien ta' sfidi kbar quddiemna. Amen. U fl-2019 ġi rrapportat surplus ta' 0.5% tal-GDP. Is-suq tax-xogħol s'issa kien kapaċi jirreżisti l-kriżi minħabba s-sussidji li ħareġ il-gvern. U dawn lill-industrija biex din tipproteġi l-impjiegi għalkemm ankaw qed jidhru diġà xi sinjali preokkupanti. Kristu ħnina. Nieżla u fl-2019 ġie rrapportat surplus ta' 0.5%. Is-suq tax-xogħol s'issa kien kapaċi jirreżisti l-kriżi minħabba s-sussidji li ħareġ il-gvern. U dawn lill-industrija biex din tipproteġi l-impjiegi għalkemm ankaw qed jidhru diġà xi sinjali preokkupanti. Skont il-Labour Force Survey, l-ewwel nofs ta' din is-sena, 2020, madwar 12,000 persuna kienu qegħdin ifittxu xogħol. Grazzi ħafna.